Il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali iltaqa' sabiex jiddiskuti l-aħjar mod għall-użu u l-infiq tal-fondi Ewropej. Ħabbar dan il-Gvern fi stqarrija kif din il-laqa attendew ukoll il-Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela u Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. B'referenza għal pakkett finanzjarju ta' aktar minn 2 biljun euro li Malta l-nexxila tikseb għal programm ta' fondi 2021-2027, il-Ministru Abela qal li fil-kuntest tal-pandemija li ħallit konsiderazzjonijiet ekonomiċi konsiderevoli rridu naraw li l-fondi jintefqu bl-aktar mod responsabbli u għaqli. F'sitt tal-jemilu tkellimna dwar il-budget nazzjonali. Din hija xi ħaġa li tmur il-lajn mal-nefqa tal-Gvern u allura kif il-Gvern se jkompli jinvesti biex inkabbru l-ekonomija biex il-pajjiż jibqa' jimmodernizza lilu nnifsu skont il-bżonnijiet u l-ħtiġijiet li rridu nfasslu u naraw flimkien. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi ta' dettalji dwar il-prijoritajiet li fuqhom huma mibnija l-programmi ta' nfiq li qed jiġu proposti għal konsultazzjoni pubblika minn 4 fondi partikolari tal-Unjoni Ewropea. Bdejna issa nħarsu anka lejn il-proposti li qegħdin inresqu kif se jkunu qegħdin jintefqu l-fondi Ewropej dawk li ġejjin mill-Fond ta' Koeżjoni, mill-fondi reġjonali, kif ukoll mill-Just Transition Fund apart il-fondi li għandhom x'jaqsmu mal-qasam tas-sajd fejn hawnhekk bdejna diskussjoni ħalli naraw il-proposti li qegħdin inresqu bħala Gvern u kif għandna infasslu in-nefqa ta' dawn il-fondi flimkien mal-isħab soċjali. Huwa temm jgħid li dawn il-programmi ta' nfiq se jitniedu għal konsultazzjoni pubblika fil-jiem li ġejjin biex wara li l-Gvern jisma' l-opinjoni tan-nies dwarhom ikun jista' jmur quddiem il-Kummissjoni Ewropea bil-programmi definittivi tiegħu.